Il-ftuħ ta' Valletta 2018 li għalih attendew 20,000 ta' Maltin u Awċin u li qala tifħir f'pajjiżna u lilin kien deskritt bħala priorità ħażina mid-Deputat Nazzjonalista Beppe Fenekadami. Fuq Radio 101 fetaħ attakk kontra l-organizzazzjoni ta' dan l-avveniment li fl-aħħar ġimgħat il-Partit Nazzjonalista tgħid kemm ftaħar li kien idea ta' Lorenz Gonzi u Mario De Marco. Tibdew jisaqsu mistoqsijiet bħal pereżempju jekk iva kienx the right priority li nonfqu dawk il-mijiet ta' eluf, jekk mhux miljuni f'nofsinhar wieħed il-Belt Valletta. Fil-fatt, l-intervent ta' Fenekadami fuq ir-radju kien mimli inkonsistenzi. Fil-waqt li primarjament attakka l-organizzazzjoni, imbagħad rid ukoll il-mertu għall-Partit Nazzjonalista ta' dak li seħħ. Għax għalih dak li ġara s-sibt kien l-iktar ħaġa faċli. Huwa faċli ħafna, nużaw ħafna da ċirkostanzi li tmur taqta' iż-żigarella tal-proġett, huwa faċli ħafna tmur għal-ritratti. Fost oħrajn, Fenekadami għandu problema bl-ispejjeż tal-attività. Naturalment issa infaw id-dawl, intafa' d-dawl tal-ċerimonji kbar illi saru nhar is-sibt li għadda, ċerimonji kbar fejn rajna tajna talent Malti, però wkoll irid nikkummenta wkoll fejn rajna wkoll talent li mhux Malti illi fil-fema tiegħi seta' faċilment sar minn Maltin. U allura issa naturalment issa li jinfaw id-dwar jibdew joħorġu, nibdew nistaqsu n-nies, allura mistoqsijiet naturalment issa jibdew jqumu, mistoqsijiet ta' kemm qamet l-attività. Lill-artisti li ħadu sem, Beppe Fenekadami rrid jgħallimhom ukoll fuq il-kreattività. Il-Belt Kulturali Ewropea tistenna illi jkun hemm waħda mill-karatteristiċi li għandha jkollha hija l-oriġinalità. Illi aħna nkunu kreattivi, il-kultura u l-kreattività għandhom ikunu ħaġa waħda. U fl-ebda moment ġerow il-poplu Malti ma ġiex spjegat lilu. Fuq kollox, Fenekadami spiċċa kif beda. Jgħid li din kienet kwistjoni ta' prioritajiet ħżiena u ġimgħat wara li l-għalliema ngħataw żidiet bla preċedent qal il-gvern ma sabx flus għall-għalliema. Għall-għalliema ta' ulidna Joseph Muscat ma sabx flus. U għalhekk nerġa' norbot jiena dan huwa gvern li donnu għandu il-prioritajiet ħżiena. Dan huwa gvern li minkejja li ftaħar li għandu l-flus, minkejja li għandu jiftaħar li għandu s-surplus, u mbagħad meta jiġi biex jonfoq il-flus għandu prioritajiet ħżiena. Skontu, il-gvern li żied il-pensjonijiet, l-istipendji u l-paga minima jinvesti biss fil-banda. Li dan huwa gvern illi għandu prioritajiet ħżiena. Dan huwa gvern illi ma jinvestix il-miljuni fl-anzjani, dan huwa gvern illi ma jinvestix il-miljuni fis-saħħa, dan huwa gvern li ma jinvestix il-miljuni fl-iskejjel tagħna, ma jinvestix il-miljuni fl-istudenti, ma jinvestix il-miljuni fl-għalliema. Dan huwa gvern illi jinvesti fil-festi. Dan huwa gvern illi jagħmellek il-festi kbar, jagħmellek il-ħafna dawlixxa, jagħmellek il-ħafna musketterija, jagħmellek il-ħafna mużika, jagħmellek il-ħafna dawl, jagħmellek il-ħafna banda u jagħmellek il-ħafna kunċerti